Il-Grupp Internazzjonali favur trasparenza u kontra l-korruzzjoni Transparency International EU kien diġà tkellem jibes dwar il-każijiet kontroversjali ta' tpoġġija ta' Chief of Staff ta' Mezzola bħala Segretarju Ġenerali tal-Parlament permezz ta' ftehim sigriet, tat-tentattiv biex tpoġġi lil ħatina bħala Chief of Staff il-ġdid tagħha u tal-intenzjoni li jintefqu miljuni fuq binja ġdida fi Strasburgu li l-opinjoni ġenerali taqbel li l-Parlament Ewropew m'għandux bżonna. Issa Transparency International EU ħassil bżonn li ma jibqax siket wara dikjarazzjoni li għamlet Mezzola f'Reġistru Pubbliku Uffiċjali tad-Deputati tal-Parlament Ewropew dwar 142 rigal li rċeviet, fosthom xampanja, ċikkulata u deb, dikjarazzjoni li skont il-gazzetta influenti Politico kixfet kemm ir-regoli tal-Parlament Ewropew dwar it-trasparenza huma limitati. Politico rrimarka li rigward il-biċċa kbira ta' dawn ir-rigali, Mezzola għamlet din id-dikjarazzjoni wara li għala iż-żmien moti lid-deputati Ewropej biex jagħmlu dan. Il-ġurnali kwota li l-uffiċċju ta' Mezzola jargumenta li d-data tal-eluq li tapplika għad-deputati Ewropej l-oħrajn ma tapplikax għalija għax hija l-President. Madankollu tosserva l-gazzetta it-tim ta' Mezzola ma kienx f'pożizzjoni li jgħid fejn miktuba din l-eżenzjoni. Id-direttur ta' Transparency International EU Michiel van Hulten wissa li dan juri li s-sistema mhix taħdem. Sostna li ma tistax tħaddem sistema ta' etika fuq il-bażi ta' regoli mhux miktubin. Il-Politico kummenta li l-istorja tad-dikjarazzjoni tal-għad kbir ta' regali li qalet Mezzola Camila President tal-Parlament Ewropew ħarġet fi żmien sensittiv ħafna l-istess Parlament li għala daqqa kbira fil-kredibilità tiegħu wara li faqqa l-iskandlu msejjaħ Qatargate bil-Pulizija Belġjana tinvestiga allegazzjonijiet li esponenti ewlenin fil-Parlament Ewropew kienu involuti f'korruzzjoni u parteċipazzjoni f'organizzazzjoni kriminali.